Il-familji Maltin bl-inqas dħul annwali kellhom l-akbar żieda fit-depożiti bankarji minn fost il-familji taż-żona euro fl-istess livell ta' dħul. Dan joħroġ minn riżultat ta' stħarriġ pubblikat mill-Bank Ċentrali Awstrijak b'koordinazzjoni mill-Bank Ċentrali Ewropew. Dan tħabbar mill-Gazzetta Kulħadd li kwotat dan l-istudju. Minnu joħroġ li l-familji Maltin bassi taħt il-medja nazzjonali kellhom depożiti mal-banek ras għal ras li ammontaw għal madwar 9,400 euro fit-tmiem l-2012. Sa nofs l-2023 dawn kienu żdiedu b'aktar minn 106% għal 19,400 euro, żieda medja ta' 10,000 euro ras għal ras. Kien f'Malta biss li d-depożiti ta' dawk bl-inqas dħul irdoppjaw fuq din il-medda ta' snin. Bil-maqlub il-medja fiż-żona euro ta' depożiti ta' dan it-tip żdiedu minn 5,810 euro fl-2012 għal 8,040 euro sena ilu. Dan ifisser li żieda f'Malta kienet kważi 3 darbit iżjed minn dik li ġiet osservata fiż-żona euro. Ta' min jinnota li skont l-istatistika komparattiva pubblikata mill-Bank Ċentrali Awstrijak, jirriżulta li l-familji foqra ta' Ċipru u l-Greċja raw id-depożiti tagħhom jonqsu fl-aħħar snin. Il-familji foqra Taljani raw it-tifdil tagħhom jiżdied baxar darbit inqas minn dawk f'pajjiżna. Meta wieħed iħares lejn il-livell ta' depożiti bankarji tal-familji l-aktar foqra f'Malta, wieħed isib li dan hu t-tieni l-akbar madwar iż-żona euro. Dan hekk kif huma biss il-familji fuq Lussemburgu li għandhom depożiti aqwa minn dawk tal-familji Maltin. Il-familji Maltin bi dħul baxx għandhom livell ta' depożiti li hu aktar mid-doppju tal-medja taż-żona euro. Meta mqabblin ma' familji tal-istess tip fl-Italja, il-familji Maltin għandhom depożitu li jlaħqu għal 3 darbit aktar. L-inqas livell ta' depożiti bankarji simili nstabli fis-Slovakkja fejn il-familji bl-inqas assi għandhom 6 darbit inqas taħt rashom minn dak li għandhom dawn il-familji f'pajjiżna. Din l-istatistika ġib fix-xejn in-narrattiva tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li fl-aħħar snin il-foqra f'pajjiżna saru ifqar. Ir-realtà hi li l-qagħda finanzjarja ta' dawk l-iktar fil-bżonn f'pajjiżna tiebet bid-doppju ta' li kienet taħt Gvern Nazzjonalista u issa saret waħda mill-aqwa fost il-pajjiżi taż-żona euro. Kontra l-politika ta' awsterità mħaddma mill-amministrazzjonijiet nazzjonalisti u minn diversi gvernijiet preżenti fl-Ewropa, il-politika progressiva ta' gvernijiet laburisti fl-aħħar 11-il sena waslet għal titjib qawwi fil-qagħda finanzjarji tal-familji bl-inqas dħul.